It-tlet membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista ma wrew l-ebda skrupli li jpinġu lil Malta bħala pajjiż li ma jirrispettax is-saltna tad-dritt fi Brussell u Strasburgu u minflok ma rrappreżentaw l-interess nazzjonali ta' Malta raw kif għamlu biex jimminawh. Sostna dan il-kittieb u ħassieb Martin Scicluna fl-artiklu tiegħu f'The Times intitolat Malta's Rule of Law. Is-Sur Scicluna nnota li waqt li l-Ewroparlamentari Nazzjonalisti tkellmu ħażin dwar ir-reputazzjoni internazzjonali ta' Malta, baqgħu b'fomhom midbuq dwar l-attakk xejn demokratiku li għamel fuq is-saltna ta' dritt il-partit Fidesz fl-Ungerija li għamel parti mill-familja politika msieħeb fiha l-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew. Huwa qal li huwa leġittimu li tattakka s-saltna ta' dritt jekk il-kritika tkun razzjonali u msejsa fuq l-evidenza. Iżda mhux aċċettabbli li tipprova tiġġustifika rapport fqir tal-Parlament Ewropew instigat minn David Casa. Qal li Casa huwa uniku bħala Ewroparlamentari li m'għandux idea tal-irwol ewlieni tas-saltna ta' dritt f'kull demokrazija liberali. Sostna li Casa u d-delegazzjoni tiegħu fil-Parlament Ewropew jistgħu jinjoraw il-fundament tal-preżunzjoni tal-innoċenza u l-bżonn tal-imparzjalità biex jaħsbu li l-evidenza hija konklusiva politikament. Ħeġġeġ lill-Ewroparlamentari Anna Gomez biex meta terġa' tiġi Malta tinnota l-ħeffa kbira li biha tresqu l-allegati qattila ta' Caruana Galizia, il-fatt li l-maġistrat inkwerenti ma kisibx il-laptop ta' Caruana Galizia u l-progress li sar fl-inkjesti maġisterjali oħrajn dwar is-saltna ta' dritt. Is-Sur Scicluna kiteb lill-Kummissarju tal-Pulizija għandu jiġi mfaħħar għal mod maġġel li bih ġew identifikati u arrestati l-kriminali li allegatament wettqu l-qtil. Qal li tfittxija l-ħuta l-kbira jekk hemm waħda se tieħu aktar fit-tul għax sostna li dan huwa qtil kumpless ħafna li jinvolva lil Europol u l-forzi ta' pajjiżi oħra. Semma l-akkużi miċħuda li għamel id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi b'immunità parlamentari u qal li d-delegazzjoni Ewropea li mistennija terġa' tiġi f'Malta m'għandix tħalli lilha nfisha tiġi influwenzata minn dawn it-tattiċi ta' Azzopardi. Saħaq li biex jissolva dan il-qtil hemm bżonn il-kooperazzjoni tal-familja Caruana Galizia u li huwa inkonċepibbli li t-talba li għamlet il-Pulizija lill-Maġistrat biex il-familja tgħaddi l-laptop li ma wasalx għand il-Pulizija u l-esperti tal-qorti u li dan mhux xejn ħlief tfixkil kbir għall-ġustizzja. Saħaq li huwa inaċċettabbli li 3 MPs nazzjonalisti u grupp ta' attivisti qed ikomplu javvelenaw l-imħuħ tan-nies li jridu jibqgħu jemmnu kull ma jgħidulhom fi Brussell waqt li jonqsu s-saltna tad dritt billi ma jafsux biex evidenza kruċjali tgħaddi f'idejn l-awtoritajiet ġudizzjarji.